Il-pressjoni fuq il-gvern dwar il-pensjonijiet tanti kbira li Robert Abela spiċċa kellu jirreaġixxi l-ħadd filgħodu għal artikli pubblikati minn Net News, għalkemm fl-ebda ħin ma ta' garanzija fuq il-futur tal-pensjonijiet u l-uniku garanzija li tajt dwar il-pensjonijiet preżenti taħt gvern immexxi minnhom. Abela kellu kull opportunità jaqta' dubji seri li qed iqumu iżda naqas milli jagħti assigurazzjonijiet li ħaddiema li bħalissa qed iħallsu l-bolla l-pensjoni. Issa ntefgħu ibeżżaw lill-pensjonanti. Ara min irid jitkellem. Ara min irid jitkellem. Ministru l-biraħ ma tajt qatt li ma tistax tagħti garanzija li fi żmien 20-30 sena ħajkun hemm garanzija tal-pensjoni. Għalfejn? Signorina, ngħidlek x'ngħidlek, ħaddaw ruħ rasu ta' taħt fuq. Kont bil-Malti, kellimt bil-mod u kont ċar. Ejja nkunu fer, jiena semmejt 20-30 sena oħra, right? Ġifieri, b'ebda mod ma semmejt 10 sena oħra. Żgur m'iniex profeta tajjeb u kif żgur ma nistax naħseb għal x'se jiġri fil-futur tajjeb. F'diskorsi ieħor minn Robert Abela matul nfeċċ f'attakki partiġani minflok ta' mqar soluzzjoni waħda l-problemi li għaddej minnhom il-poplu Malti u Awġi kawża tan-nuqqas tal-gvern tiegħu stess. Il-ħadd filgħodu fil-Kulleġġ San Benedittu f'Ħal Kirkop Robert Abela m'għamel l-ebda stqarrija li xi membru parlamentari jew hu nnifsu se jkunu qed jerfgħu responsabilità politika b'rabta mal-inkjesta pubblika ta' Sofija. L-ebda missjoni jew sens tumilta. Inkjesta pubblika li ta' min wieħed jgħid li Robert Abela u sħabu ivvutaw kontrija. Intant, matul id-diskors tiegħu ma għamel l-ebda referenza l-aħbar li ħarġet fl-editorjal ta' The Sunday Times of Malta fejn qed tallega li Robert Abela għandu tranzazzjonijiet suspettużi fil-kontijiet bankarji tal-familja tiegħu. Robert Abela naqas ukoll milli jsemmi kemm tkabbir ekonomiku qed iħalli impatt negattiv fuq il-ħaddiem Malti kif kien saħħa il-Ministru Clyde Caruana nnifsu meta kien ammetta kif dan it-tkabbir seta' jsir b'mod differenti u aħjar.